Joseph Muscat qal li l-Prim Ministru Lawrence Gonzi din il-ġimgħa ħabbar investiment ġdid mingħajr iżda ma qal la meta se jibda jopera u lanqas kemm se jħaddem nies. Għalhekk illum ħafna żgħażagħ qegħdin iqajmu ħafna mistoqsijiet dwar dawn il-wedjiet. Għaw żgħażagħ illum li qegħdin jgħidu fejn spiċċaw il-postijiet tax-xogħol li weduna. Fejn spiċċaw is-7,500 impjieg ta' Smart City illi tant rajna riklami u rċivejna ittri dwarhom qabel l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Fejn spiċċaw l-impjiegi tal-White Rocks illi tant semmewna. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista jilqa' kull investiment illi joħloq ix-xogħol. Għalhekk huwa favur il-proġett ta' Smart City u gvern ġdid se jara li l-miri tiegħu jintlaħqu. Żied li l-garanzija li qed joffri gvern ġdid liż-żgħażagħ ta' 16-il sena tagħti priorità bis-serjetà lil ħolqien tax-xogħol. Din il-garanzija taqgħod flimkien l-idea tal-aspirazzjoni ta' min qed ikollu suċċess flimkien mal-kumpassjoni lejn min qed jaqa' lura. Dak li qegħdin nagħmlu llum, il-garanzija żgħażagħ ta' tagħlim taħriġ u xogħol hija il-pedament. Li ħaturi jekk nagħtaw il-fiduċja riżultati. Imma huwa pedament illi tibqa' turi r-riżultati snin twal oħra wara li nkunu spiċċajna mill-qasam politiku. Iż-żgħażagħ bħal bqija tas-soċjetà xebgħu mis-sistema tal-lum fejn timxi l qudiem skont jekk il-ġenituri jafux lil xi ħadd jew skont jekk titfa' xi ħaġa fil-but ta' xi ħadd. Iż-żgħażagħ u magħhom il-Partit Laburista jemmnu f'sistema bbażata fuq il-meritokrazija. Fl-okkażjoni ta' Jum l-Omm, Joseph Muscat sellem lill-ommijiet kollha partikolarment lil dawk in-nisa li jixtiequ jkollhom it-tfal iżda ma jistgħux.